Is-serata tajba nilqakom għal prime time tal-lejla, prime time li ser jiqpa mniżel fl-istorja ta' dan il-programm u ħanejdilkom għal fejn minn ftit ieħor. Però qabel infakkarkom li jekk tridu tilagħbu magħna l-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub biċ-ċans li terbħu l-jackpot tagħna fi Fuel Enemed, inħeġġiġkom sabiex tibatulna isimkom kunjomkom l-età permezz tas-SMS fuq numru 506-1-2-1-0-0. Għalfej dan il-programm ser jiqpa mniżel fl-istorja ta' prime time għax fil-fatt qatt kemm ili nagħmel programmi ma kelli individwi bil-qiegħda kollha f'daqqa fuq dan is-sofana għax fil-fatt illum ser nospita Benz ħieħa, insomma propjament Benz ħieħa prota nieqsem ma ser ikunu għax membru minnhom sfortunatament ma setax ikun magħna. Sinjuri nilqa' fostna lil The Basker. X'għandna Dario? Kollu sew? David? Alright, xanda ġan. Kolosso? Minna għak nselmu li xon, l-sfortunatament ma setax ikun magħna, ġvera. Isma, qabel ma jibdew il-konverzazzjoni, jiena dejjem ikolli bżonn nirreġistra l-kull min jiġi jarani hawnhekk, issa fil-kastak flok noqogħdu nirreġistra wieħed wieħed nirreġistraw il-bend, x'taħseb Dario? Tajjeb. Tajjeb, isem tal-bend, please? The Basker. The Basker. Importanti li mhux bless. Minares. Għax ħafna għamlulna The Baskers. The Baskers. Zbar komuni, ħabba l-edin. ħabba l-edin ti, mux vera, xkurat jaħseb l-edin fil-plural. Għandi bżonni d-data ta' t-twelid, Dave. Mux ti għasja tal-ben. Lele, għalek, kista għadni. Xini ġa, xerba. October 2012. October 2012. Kembo, naqtek, Ġan Polli, inti l-iktar uħed sentimentali biex bħaj tiftakar id-data. U bid-dati. Dak ek, ek jimxi dak. Bid-dati, mux bil-xej, tal-dati biss. Issa, Ġan, fejn imwil dal-bed? Fejn twildet? Ġol kamra tan-nanni tiegħi. Ġol kamra tan-nanni tiegħek? U fej joqogħdu? Birkirkara. Birkirkara, issa nerġgħu lura li għadha d-diskors. Dario, fejn intom residenti bħalissa? Bħalissa San Juan. San Juan. U professjoni. Daħ tirrispondi ħajli tajjeb. Ben. Ben, ġvera. Proħset, tajjeb, Dave, proħset. Thank you, top, jiet. Ġanna, kontu tirreħersja għant il-nannieta? U x'għax kienu jgħidu l-om? Min jaf kontu ġennu għom bil-mil? Le, għalek kienu jgħidu ħafna gost. Propjament, mux id-dar li jiexu fija u massaċ. Għandhom jisu extended house ħaf fil-ġemp. U għahna kolla nintifaw f'din il-kamra jiġifieri dar antika. Kienu għanzi, kienu ħafna ħafna jgħidu għos. Niftakar il-ġurnata li kena jgħidu l-om nisma ħanimxu għal-posti. Kif ħadwa? Kif ħadwa? Le, msjawna ħafna għadhom sadhom il-ġurnata ġifieri saqsuna kif sejrin u għax xiex ma terġawx jiġulaw. Immissjawkom ta' veru. Le, ħafna, għax kollha nżommu l-kumpanija kienu jisimgħu d-diski għaddejjin. L-istil tagħna kif inhu aħna ndoqgħu diskina għażar ukoll ta' dak il-żmien 60-ijiet, 50-ijiet, allura speċi ta' kienu jisimgħu diski ta' żmien, fint? Dario, qegħdin nitkellmu fuq l-istil tal-mużika, għandkom stil partikolari, jekk kif tiddeskrivih l-istil tal-mużika tagħkom? Di konna ħafna problema biha, meta jsaqsuna ġifieri n-nies u anke meta niġu biex nirreġistraw diski u jsaqsuna l-ġeneru tad-diska. Għax isu ispirati ovvjament minn kif qal ġampu s-sittinijiet u ħamsinijiet, imma ovvjament ir-recording tagħna jistgħu li huma moderni wkoll fl-istess ħin, jiġifieri nipprovaw nżommu isu bilanċ bej dak li nistema frisk u kontemporanju u nuru l-ispirazzjoni mill-antik. Fusion, fusion tiġu. Isu New Retro. New Retro. Dave, semmejna li il-band bdet fl-2014, pero kontu tafu l-xurxin, qabel jow? Ma, il-ġampu għal n-nafu konna Form 1 fl-imkien l-iskola fej konna u kont l-idolu tijaw. Dik mi għugħas, dik kont l-idolu tijaw? Konna fil-sess klassi. U jina jisni ġan kien jara nisni jek mal section tal-cool guys. Xin dejem bukwit fuq għara dejem kwit. U kien idu, u kol, jenu kol, minn dak iżmien bditt tikber il-passjoni lejn il-mużika. U ovvijament tkun xaf ħafna nies li jidu. U sirt naf li jidu il-pjano, u konna raħi jidu ġifieri. U kon ngħid kemm xi kuxi darba jkolli dik l-opportunità ħalli. Kien jisnobjak għall-bidu. Ejja, ejja. Ma xukollx nafu daqshekk. Għalfej, għalfej taħseb li kien jisnobjak. Għax kiesa ħu. Għax kien kiesa ħu. Ah, du kiesa ħu. Għax xejn, però rajt jiena. Le sa sa miżżewweġ issa. Sa rabba la għall-istaw. U kif iltqajtu kollha minn mbagħad? Jiena kont indoq ma' Ġan Pol f'xi tliet bands qabel din. U Ġan Pol Dario kienu jdoqqu f'band oħra qabel The Basker. Mbagħad, iltqajt ma' Dario l-ewwel darba kienu logħba futbol,
mu kolla kollet nilabu hemmek. Minu l-aħjar futbole? Dario. Dario, Dario. Jimpesta. Zox keeper, Zara. U xon keeper u kolla, għedin tlet goaler, su player. Għek, għatma s-salam l-loba s-salam. Ġifra għatma t-istal taħdu l-loba s-salam. Tajjeb, ma għedin naħar reservu għal... Għalmenu, jek weġa goaler, għannatni uħra. Thank you. Cheers, grazie għal Schweppes. Konna għedin nejdu, rigward kif il-tajtu, konsensaqsikom u koll, ċirs saħħa, konsensaqsikom u koll, jek tiftakrux l-ewwel gig importanti taqom, Dario? L-ewwel gig naħseb importanti kien ġo festival, Malta, ġviri festival popolari ħafna, u kienet quite random, għax aħna just ġviri nitfa diski, ġviri blood dodge, isna asna ħarġu għom official ma konna, u ġviri għasbis konna fbi għal-koll, just ċampilli randomly. U għalli speċi ta' l-persuna somma l-organizer għalli jisma titħajru tiftħu għal-tribali u għahna da' kizmin. Najt kbira u xal-tribali. Najt kbira kien, ċessens konna ċempilt il-ġampol mill-ewel. Ċempili konti konti nifrgħal da' kizmin konti għat il-library tal-università u nifrgħal kien għalli. Ma kħiġku, rajt, u kħiġku. Għattajn il-librarija. U kien għalli, nisan kħedmek għall-qassemmen u kħed pitos. Avvenimenti importanti għalina għax anka bħala band ġibna wkoll mużiċisti oħrajn ukoll biex inkabbru l-ħoss għal-life. Daqina qudiem xi elfejn ruħ ġifieri u. Bdejtu bil-kbir, kif jgħidu bil-Ingliż Baptism of Fire. Jien wieħed mill-music videos favoriti tiegħi hija tad-diska li għandhom in collaboration ma' Alexandra Holden. Music video li huwa magħmul minn home videos qabel ma narawh għax għandu kurzita biex toqgħu tgħidu li naqrajn. Battilta minnu biex tgħidu li naqra minn intom. Għalissa naraw flimkien. Dario, kif iltaqajtu ma' Alexandra Holden? Kif għamiltu kuntat? Ma' Alexandra Holden, kombinazzjoni, ġviri xe t-semmi l-bidu tagħna, illa nafu għam l-ewel, literalment l-ewel gig li għatta mella fħala di basket. Għax, għaz David, naħseb ma' kien daqmana. Ma' nasibx. Konna ġviri just duo, jena u ġan fol, u konna daqajna ġobali sala. U kon asnaf kif iltaqajna maħħa essarċ, ma' ġas kienet fi xena, u kon Kallimta, probably. Dak organizer da dakizmin, għasib kien qabbadna għadna. Jista jkun, għabban kal-istili, forsi dakizmin teġa konni ktar close para style taħħa, konni ktar folk. U isna għadni la speċi nishtiq l-għamlu l-ewel għek taħna bħala l-basker u kienet isa diġa mqabda ftit iktar. U għadna speċa tiftħu li namlu isna event flimkien. U mill-ewel ġviri gig flimkien, mbagħad spiċċajna biex għamilna ħriġna l-EPs, mbagħad ħriġna l-album u għad nisma. Speċi biex naħdmu ma' xi ħadd fuq dar album naħseb tkun sabiħa li nagħmlu collaboration ma' l-ewwel persuna li ħdimna magħha. Ħa naraw mill-music video flimkien, sadaħ tant ovvjament għalkemm ħadd tibda ninsema' l-mużika xorta waħda jkunu qegħdin nisimgħu ngħidu li naqra minn intom tajjeb. Ara tlaqna dan huwa l-music video ta' The Buskers. The Busker. The Busker. Hawnhekk min hu da? Dario, għawek, suppost għanna. Dan Sean. Sean, da, li mux jgħu. Mux da, da kiena. Berri tijaj. Da kiena. Da kiena, maħija, fil-fat. U għawek. Da kiena. Sean. Da Sean. Da kiena, ġajt. Nifejn jgħata. Ġan pola, ġan pola. Da Dario. Minnu t-teletabi. Da kiena, tindu il-pjanu. Sean? Sean, da, naċinara. Sean Paula, domani. Problemi għanna. Ambien, da. Dak Jean Paul. Dak Jean Paul. Dik Susan. Na kiena, ġaj. U da Dario, għawek. Kem kellek zmin, Dario, għem? 6. 6 snin, għemmek, u għawek kedna raw il-Sean. Dak Sean. Riqet, marretajni ħbiħ. Isma, David, jiewa salli għal-widnija, ma nxekux vera jow le. Aha. Li inti tibżam il-klip? Ej, ġveri tibżam il-Nelly, Ekk forsi l-għu, biex ta' fija. Ed emmek jħasra saħanġlu. Ma jekk per esempio mbatt tiġu jiduru ma saqaj u ek. Ġveri jekk nkeskisilek id-dejqek mbatt. Jekk tkeskisili nġi. Isma nafli bħala bendek vera tajbin biex tipprovizzaw intom. Ġibna l-istrumenti għu ek u għandi biċċa xogħol għalikom. Ejja nimmaġinaw li għandi dinner romantiku jien għal-jum San Valentino u deċidejt li ngħid lilkom sa biex tiġu biex tagħmlu l-entertainment waqt dan id-dinner romantiku. Ekk, sa biex t-daħalni fl-atmosfera romantika, xe d-dokku għiku? L-O-V-E, naħseb. L-O-V-E. Tlaqna jħan nismaw bieċa. Tafx li min diska. Ups! It's ok. L is for the way you look
V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you ever can. U kenna bżon għajmu naqra il-vibe, kif taqbattajt, għanna bżon nġibu atmosfera mqajma. Għamet, għamet, ċekċeka għajmet, ċekċeka għajmeta. Nar il-ġimgħa 30 ta' Novembru, avveniment importanti ħafna, Dario. Eżatti, nar il-ġimgħa għandna l-album launch, ġifieri dan huwa t-tieni album launch tagħna, wara l-ewwel album li kien jismu Telegram li ħriġni sentejn ilu, dan huwa t-tieni wieħed bl-isem ta' Ladies and Gentlemen. Għandkom collaboration ma' artist Malti? Għanna fl-album għanna collaboration eħen, istaw ġifiri najduwa mux sigrit at this point ma' Freddy Portelli. Ġifiri. Kif kienet l-esperienza mija? Freddy Portelli vera indunajna kemmu bnida mumli ġifiri ħafna x'minn ġifiri day one li isna d-deċidejna li kollaboraw mija u l-ewwel darba ġas morna għal-gost u d-deċidejna li speċjalisti u nagħmlu xi ħaġa mija anke ħabba li ġej mill-history ta' rock and roll u snin 60, 70. U hekk. U ġifieri kull meta morna għandu dejjem ħadna ħafna gost u baqgħi batilna ġifieri anke emails wara biex speċi jara kif aħna biex neġgħu nintaqgħu. Ġifier biex jara kif aħna kif sejri. Baqgħi follow jagħkom. Il-preparamenti tal-album, launch le vera vera. Vera nice ħafna. Xinajdilkom, jina nirringrazzjakom ħafna tal-li ġejtu til-taqgħu miegħi. Naf li għandkom kanzunetta, għandkom diska oriġinali, l-għen nistgħu nisimgħu biċċa minnha x taħsbu qabel ma nagħlqu. Jien nawguralkom ħafna għall-lonċ tagħkom li ħajkun il-ġimgħa 30 ta' Novembru. Ovvjament żgur li ħadd tkun serata hekk interessanti għax l-istil tal-mużika tagħkom huwa wieħed uniku. Nisimgħu l-kanzunetta tagħkom, tlaqna. Walking down the railroad, trying to find the way back home. To see the birth of my child, be the first to hold her hand. I had to leave the farm to provide for everyone. To find a better job so that their smile never fades out. Mary Ann, Mary Ann, life is just a game where you and I. Mary Ann, Mary Ann, you're growing fast already, and I can't keep the pace, oh no. Walking down the railroad, trying to find the way back home, to see the birth of my child, be the first to hold her hand. But soon it will all change, I can't walk in with a smile. Cause it will all be over and I no longer dream alone. Mary Ann, Mary Ann, life is just a game where you and I could play, oh no. Grazie ħafna Dario, grazie ħafna David, kif ukoll grazie ħafna Jean-Paul and ftitru għal iżara likom sabiex nuri l-apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi. Naf li l-ġurnata tagħkom tkun impenjattiva minn suwaleg grazzi għal Berokka għalikom għandna numru ta' vitamini Berokka sabiex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-akbar konċentrazzjoni u bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll grazzi għal Fjord Vita Cheese Blocks għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' cheddar cheese żgur li waqt li tkunu għaddejjin bil-gigs tagħkom dan il-Fjord Vita Cheese ħajinżlilkom tajjeb u tkunu tistgħu tikluh waqt li tkunu qegħdin għaddejjin bir-rehearsals tagħkom. Kif ukoll nirringrazzjaw ukoll lill-Kosta li qegħdin joffrulkom coffee break sabiex tkunu tistgħu tmorru intom meta tixtiequ intom. Il-kumplament tas-serata tajba u grazzi ħafna. Lilkom it-telespettaturi li qegħdin isseguna bħalissa nfakkarkom bħal dejjem tagħmlu like il-paġna ta' Facebook tiegħi u Nietzsche tistgħu tagħżlu wkoll seguni. Fuq Instagram ħafna u ħafna kompetizzjonijiet differenti hemm hekk għalikom fost l-oħrajn bħalissa jekk titħlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi se jrid issibu boomerang
flimkien ma' Barocca tiegħi, jekk tixxerjaw intom tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu vitamini Barocca. Kull ma tridu tagħmlu titlu fil-paġna ta' Facebook u tafsu xejr ta' dak il-video. Darba fil-ġimgħa xi ħadd minnkom se jerbaħ biżejjed vitamini għal 15 il-ġurnata. Minn hawnhekk nirringrazzjaw lil Barocca. Sfortunatament il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna spiċċalna, jekk fil-ġurnet li ġejjin tridu telabu magħna l-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub ibatulna SMS bisimkom kun jomkom l-età fuq in-numru 5061-2100. Irrid ukollkom il-fuq minn 18 sena sabiex tilgħabu magħna u kull SMS li tibatu jiswa 12 il-ċentesmu tal-euro. Minn hawnhekk nirringrazzjaw il-Mark St. Spencer kif ukoll l-Aldo li ħadu ħsieb il-bżuni illejla, kif ukoll nirringrazzjaw lill-Enemed għas-support tagħhom lejdin il-produzzjoni. Sa dan it-tant nixtieqlkom il-kumplament tas-serata t-tajba u niltaqgħu għada. Għada jkun programm iddedikat b'mod speċjali għall-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub. Għalhekk ovvjament titilfuh x'ħanaraw hekk u ser ikollna xi ħadd li ser jieħu d-dar il-jackpot tagħna fi Fuel Enemed. Sa dan it-tant صحة وشعب Prime Time اتيجي موصل لكم جراتسي